Il-kodiċi ta' etika fl-amministrazzjoni pubblika din ikunu evalwati kollha biħsieb li eventwalment ikunu amalgamati f'dokument wieħed. Fost dawn hemm il-kodiċi ta' etika l-membri tal-Kabinett li kienu pubblikati tal-ewwel darba 20 sena ilu. One News jista' jikkonferma li dan il-kodiċi ta' etika ġdid ilu jkun segwit minn frar li għadda u sa ma daħal fis-seħħ il-Ministri baqgħu jsegwu l-kodiċi l-antik. Midja li bħalna għamlet talba dan il-kodiċi intbatila. Jirriżulta li l-kodiċi l-ġdid huwa bbażat aktar fuq prinċipi u valuri milli proċeduri. Fil-fatt mhux l-ewwel darba li sar l-argument li l-kodiċi l-antik kien mobbi b'ħafna proċeduri u mekkaniżmi li m'għandhomx jagħmlu sens sa żminijiet tal-lum. Fost oħrajn hemm il-kwistjonijiet ta' jekk Ministru għandu xi jaqaf jaħdem. Il-kodiċi l-ġdid ukoll jgħid li wieħed huwa mistenni li ma jkomplix bix-xogħol privat tiegħu, però dan sakemm il-Kabinett ma jiddeċidix mod ieħor f'każi eċċezzjonali fejn l-interess nazzjonali ikun jeħtieġ hekk. L-iskop ta' dan il-kodiċi huwa biex jipprovdi gwida tal-livelli għolja mistennija mill-Ministri fl-inġiba tagħhom, bekk isostni li għandhom jiġu rispettati l-aqwa standards ta' integrità, onestà, trasparenza, kontabilità u sens ta' ġustizzja. Dan il-kodiċi jindika bl-aktar mod ċar li jekk Ministru jikser xi klawżola hija diskrezzjoni tal-Prim Ministru biex jara x'passi għandhom jittieħdu.